situazzjoni fil-qosor hija din, sal-ħin li qegħdin nitkellmu, kien hemm salvataġġ fiż-żona tar-rescue Libjana, kien qed tiġi kkoordinata mill-awtoritajiet Taljani u l-awtoritajiet aktar tard Libjani milli jirriżulta. Is-sinjal kien u l-istruzzjonijiet kienu minn dawn l-awtoritajiet illi dawn il-persuni li kienu qegħdin jaqsmu ħajmorru għalihom il-Coast Guard Libjana u li s-salvataġġ għandu jsir mill-Coast Guard Libjana li ma' Coast Guard Libjana aħna bħala Ewropa nofqu miljuni kbar fuqha bħala training, bħala resorsi, bħala ħaġa u bħala oħra. Din dan il-vapur ta' din l-NGO mobdix dawn l-istruzzjonijiet għal raġuni illi għal jekk li kieku dawn iridu jittieħdu lura lejn il-Libja mhux ħanidħol fi kwistjoni dwar dak il-punt jew le. Il-punt prinċipali huwa illi ma segwix l-istruzzjonijiet illi nataw. Qabbewhom lil dawn in-nies u bdew mexjin u qabbewhom dan is-salvataġġ sar fiż-żona bejn il-Libja u Lampedusa. Qabbewhom u bdew sejrin lejn l-Italja. L-Italja għaltilhom isma' intom ksirtu ir-regoli u hemmhekk l-analiżi tagħna hija li l-Italjani huma korretti li jgħidu lil din l-NGO li huma kisru ir-regoli għaliex ma bdewhomx meta inti qed indeħajsi inti qed tobdi dawk ir-regoli u hemmhekk imbagħad fejn żbaljaw it-Taljani qalu mela morru Malta. Bir-rispett kollu inti ma tistax tiddeċiedi li tgħid il xi ħadd aħna m'aħniex parti mill-ebda pajjiż ieħor aħna pajjiż sovran ħadd mu ħajġi jgħidilna x'nagħmlu jew ma nagħmlux, imma apparti minn hekk. Hemm żewġ issue soħra li huma importanti. Mela dan il-vapur sa x'in qed nitkellem qiegħed jitlajja biex ngħidu hekk bis-sistemi anke tiegħu mhux il-ħin kollu mhux ewlin ma nafux m'għandix informazzjoni jekk hux apposta jew le fl-ibħra internazzjonali fiż-żona ta' salvataġġ Malti. Sal-ħin li qed nitkellmu m'għandna l-ebda obbligu f'dan ir-rigward. Maħniex involuti f'din l-issu minn kelli qegħdin fiż-żona ta' salvataġġ Malti. M'għandniex dritt bil-liġi internazzjonali ngħidulhom ibqgħu mixjin. L-uniċi nies f'dan il-mument li jistgħu jgħidulhom ibqgħu mixjin la darba qegħdin jitlajjaw huma il-pajjiż fejn huwa rreġistrat dan il-vapur u hawnhekk tidħol kwistjoni oħra. Għaliex dan il-vapur qed jgħid li huwa rreġistrat l-Olanda, imma l-Olanda qed tgħid li mhux veru huma rreġistrati magħhom. Bil-kuntatti li għandna mal-awtoritajiet Olandiżi rriżulta li dan il-vapur għandu ċertifikat li qed anke fuq l-internet għandu ċertifikat bħala pleasure boat, bħala jisu xi ħaġa tal-cruises biex ngħidu hekk jisu jott. Li mhuwiex il-każ, ma nistax nifhem kif jinħareġ reġistrazzjoni simili f'dan ir-rigward. U allura l-Olandiżi qed jgħidu peress li għandu din it-tip biss ta' ċertifikat mhuwiex taħt il-bandiera tagħna u allura m'aħniex responsabbli. Il-liġi tal-baħar titkellem ċaru tont illi f'każ ta' vapur li jitlajja hija il-flag state, il-post ta' fejn qiegħed il-vapur reġistrat bħala bandiera li għandu dritt jgħidlu ibqa' miexi inti, tibqax titlajja. Għaliex ma rridux jibqa' jitlajja, għaliex tista' tirriżulta sitwazzjoni delikata ferm jekk jibqa' jitlajja in the high seas. Qed nieħdu pariri legali dwar l-interpretazzjoni jekk anke jekk hemmx sempliċiment din dan iċ-ċertifikat bħala pleasure boat jekk hemmx obbligazzjonijiet oħra mill-awtoritajiet Olandiżi li użgur huwa illi tiftaħ għajnejn ħafna inkluż lilna dwar kif uħut minn dawn il-vapuri mhumiex reġistrati bħala vapuri tal-Search and Rescue qed jagħmlu operazzjonijiet tas-Search and Rescue li għalija mhijiex sitwazzjoni aċċettabbli.